il-Mulej jridek u forsi jrid jużak biex tiġbed ħafna nies lejh permezz ta' Marija. Ħatoħdhom f'riġlejh fl-Ewkaristija. Tibżax ixxammar il-kmiem u tmett idejk, tibżax tagħmel sagrifiċċju. Fil-laqgħa tal-mier nħeġġu ħafna xulxin li aħna nintaqgħu mhux għalina nfusna, imma nintaqgħu nitolbu għal tant persuni oħrajn li għandhom bżonn it-talb tagħna, mu speċjali t-talb tal-konverżjoni maħbubin tiegħi. Ħafna drabi f'dan il-laqgħat ukoll aħna nieħdu ħsieb li ma niġbrux flus. Ħlif meta nkunu f'xi knisja li kien hemm air condition għal raġunijiet ovvji biex ngħinu fl-ispejjeż tad-dawl. Però raġuni li ma niġbrux flus fil-qudies mhux għax il-flus huma ħżiena, imma x'bil qed indaħlu l-mentalità bil-mod il-flok niġbru flus niġbru ikel. L-nies jiġu għal dawn il-laqgħat u f'moħħhom iġibu ikel u jaħsbu fil-fqir. L-Ewkaristija jabbunawha mill-ewwel, jorbtuha mill-ewwel mad-djakonija, mal-foqra, man-nies batuti u ħafna drabi li kelli jinġabar fil-laqgħat tal-mier jingħata l-persuni li huma homeless. Mu speċjali lid-dar Leopoldo tal-Fondazzjoni Surit il-Bniedem tagħna l-Patrijiet Kapuċini f'Malta. Wieħed minn ħut il-Kapuċini li Mulej sejjaħlu għalandu Padre Leopoldo ta' Bone minn Bormla kien waqqaf dawn id-djar eżistijaj għal persuni li m'għandhomx fejn jgħixu li jgħixu barra triq hawn Malta għandna minnhom maħbubin tiegħi. Fil-laqgħa tal-mier neħdu dan il-commitment li mhux biss immorru nitolbu imma li niftakru fil-foqra ta' żmienna u nagħmlu dan il-ġest ta' karità konkret. L-imbagħad membri rappreżentanti ta' il-Fondazzjoni Surit il-Bniedem jiġu f'kull laqgħa tal-mier, jiġbru li kaluma u jmorru jagħtuh ir-residenti f'dawn id-djar tagħna. Kemm importanti maħbubin tiegħi li iva nkunu ħafna konxi illi meta aħna mmorru quddiem Ġesu fl-Ewkaristija irtaħalluh jiftaħna l-foqra. U l-laqgħa tal-mier hija possibilità. Hija possibilità li titlob ma' Marija Rożarju, hija possibilità li tiċċelebra l-Ewkaristija bħal aħwa, hija possibilità li tadura l-Ġesu, hija possibilità li titlob għal konverżjoni. Il-mier huwa wkoll possibilità li inti tgħin il-fqir u tgħin il-batut. Forsi xi ħadd jistaqsi mal-kelma mier xi tfisser? Il-kelma mier tfisser paċi bil-Kroat. Paċi bil-Kroat, minħabba l-grupp ta' talb mier, aktar mill grupp għax mhux grupp li jeżisti għal-laqgħa li ssir darba fix-xahar. Minħabba li bdiet frotta pellegrinaġġ f'Medjugorje fejn hemm enfasi ħafna dwar il-Madonna bħala sultana tal-paċi, u allura l-kelma paċi li bil-Kroatija mier użajnija biex tfisser anka din il-laqgħa. Li fil-fatt turina l-isma l-paċi tiġi bil-konverżjoni. Il-paċi tiġi permezz ta' Marija, il-paċi tiġi permezz tal-Ewkaristija, il-paċi tiġi meta aħna nagħmlu karità ma' xulxin, nkunu ġusti ma' xulxin. Allura iva, mier hija laqgħa ta' paċi mhix laqgħa ta' diskussjoni dwar il-paċi, imma huwa lejxien tal-paċi. Huwa l-mod kif inġibu il-paċi tas-sew f'qalbna fl-laqgħa ma' Ġesu permezz ta' Marija u kif inġibu l-paċi bejnietna bil-ħidma tagħna li aħna nwettqu ma' xulxin. Ġdik nagħmelek istedina meta tisimgħu daw il-laqgħat jekk ma tistgħux tiġu intom, itolbu intom. Tħajru li tiġu xi darba, ġibu persuni oħrajn magħkom. Mhux biex inkunu ħafna nies, le eżistijaj, però biex ħafna nies jesperjenzaw il-Ġesu, l-imħabba tiegħu anke permezz ta' Marija. Kemm għandna bżonn eżistijaj l-kol kemm aħna neħtlu f'din l-esperjenza, anke bħala koppji, bħala żgħażagħ, bħala rajjes, bħala tfal. Hija laqgħa ta' familja, stidnu l-kulħadd, Ġesu Marija ħobbu l-familji. Ma ninkwitax li jkun hemm tfal jagħmlu storbju. Tfal mhux parti mill-familji, Ġesu u Marija żgur jieħdu pjaċir bihom. Għalhekk nistedinkom maħbubin tiegħi. Anke intom morda li forsi ma tistgħux tiġu dawn il-laqgħat. Kemm nixtieqkom titolbu, tofru s-sagrifiċċji l-mar tagħkom, id-dbatija tagħkom għal dawn il-laqgħat tal-mier. Ħalli jħallu verament il-grazzja t'Alla tidher tixel fihom fil-qlub tan-nies li jattendu. Eżisti s-sitwazzjoni ta' Malta xejn hija tajba fejn tidħol il-fidi. Nistgħu ngħidu li nofs il-Maltin ma jrisqux lejn l-Ewkaristija. Kemm għandna xiex naħdmu, ma nistgħux noqogħdu bidejna fuq żaqna. Tant nies li qed jiċċaħdu minn Kristu, mill-ħajja, mill-imħabba vera, mill-verità. Se tagħmel int? Ħatibqa' hemm tħares
tgor tgħid fiex wasanna, laqgħa tal-miru possibilità biex inti tagħmel xi ħaġa. Għalhekk nistiednek illum itlob bis-serjetà, saqsih jgħidli mulej. Nista' ngħin jien f'daw il-laqgħat? Nista' nagħmel xi ħaġa jien? Saqsih il-Ġesu u dak li jpoġġilek f'qalbek f'ismu nitolbok sabiex inti tagħmlu. Il-laqgħa tal-mir li jmiss li għalija nixtieq nistinnekom il-koll għax se tkun laqgħa ftit partikolari. Ħanamluha bil-lejl mhux is-soltu, is-soltu l-laqgħat tal-mir ikunu bejn is-7 u l-10 ta' filgħaxija, però din darba ħatkun mill-10 ta' bil-lejl sas-sija ta' filgħodu, tieħdux qata'. Ħatkun bejn is-7 u 8 ta' Settembru. Mela fis-7 ta' Settembru fl-10 ta' bil-lejl u tispiċċa fit-8 ta' Settembru fis-sija ta' filgħodu. Il-qaddu mxorta 3 sigħat, f'nofs il-lejl niċċelebraw il-quddies ta' twelid tal-Madonna. Għalhekk eżisti se nagħmluha bil-lejl din il-laqgħa. Tkun festa pubblika allura forsi m'hemmx problema li wieħed irid tqum max-xogħol. 8 ta' Settembru. Però xtaqt li niċċelebraw anke matul il-lejl it-twelid ta' Omna Marija eżistijaj. U qed nagħmel appell mhu speċjali lill-familji illi jkunu preżenti. Ħalli jkunu jistgħu verament minn qalbhom joffru żwieġ tagħhom, il-familji tagħhom, il-familjari tagħhom, il-uliedhom li forsi huma mbedajn mill-Knisja lil Marija. Tridu lil Madonna nagħtuha rigal ta' twelid tagħha waqt il-Knisja tiċċelebra b'mod liturġiku il-birthday ta' Marija. Nixtiequ nagħtuha rigal minn qalbna, m'hemmx rigal isbaħ illi nagħtuha persuni. Niġu nitolbu għall-ulieda li forsi huma mbedin minnha. Marija tridna l-kol kemm aħna maqudin magħha u ma' bina Ġesu. Għalhekk nixtieq nagħmlilkom stedina jew ninaqdu flimkien. Fis-7 ta' Settembru fl-10 ta' bil-lejl sa' 8 ta' Settembru s-sija ta' filgħodu 3 sigħat ikun r-rużarju l-adorazzjoni u l-qudiesa u ħanintaqgħu fiċ-ċentru parrokjali tal-Imtarfa. L-Imtarfa m'għandhomx knisja parrokjali però għandhom sala kbira fejn jistgħu jilqgħuna diġà minna l-laqgħa tal-mir darb'oħra hemmhekk. Parroċċja wkoll dal-aħħar qed esperjenza għawmin spirituali fejn jidħol il-qawwa tal-Rużarju u l-qawwa tal-Ewkaristija u ninaqdu flimkien mill-10 ta' bil-lejl sas-sija ta' filgħodu niċċelebraw it-twelid ta' Omna Marija u noffru żwieġ, noffru l-familji u noffru daw iċ-ċirkustanzi kollha. Anke ċ-ċirkustanza ta' Malta minn dak li għaddejja minnu bħalissa, meta ħafna Maltin ibatu minħabba t-tifrik li għandna fil-familji. Ma nibżawx li anke nintaqgħu nitolbu bil-lejl. Ġesu kien jitlob bil-lejl, forsi waħed stramp, forsi qatt m'għamilta. Pruva, taqtax qalbek minna. Anzi nħeġġiġkom, iktar ma ħadkun bil-lejl, iktar għandna nattendu, iktar għandna niġu, ħafna ħażin isir bil-lejl. Ejjew it-tajjeb nagħmluh bil-lejl. Il-lejl huwa l-mument meta x-xitan jipprova jaħdem ħafna eżistijaj. Ejjew nieqfu anke l-qawwa ta' Satana li rtikisser il-familji, nieqfulu billi nitolbu bil-lejl. Għalhekk minn qalbi għall-aħħar darba nagħmilkom stedina fis-7 ta' Settembru fl-10 ta' bil-lejl fiċ-ċentru parrokjali tal-parroċċja tal-Imtarfa. Naqdu flimkien niċċelebraw il-birthday ta' Omna Marija u bħala l-isbaħ rigal nagħtuha il-familji tagħna mod speċjali il-familji li qegħdin jitkissru. Ejja int u ġibu ħadd ieħor miegħek. Marija u Ġesu se jkunu qed jistennewk. Jekk tagħmel dan il-mulej